Is-sena li għaddiet il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund tat fajnuna aktar minn 15 miljun euro, jiġifieri żieda ta' aktar minn 3 miljun euro fuq is-sena ta' qabel u l fuq minn 13 miljun euro mill-2016. Dan tħabbar fir-rapport finanzjarju annwali ppreżentat waqt l-ewwel laqgħa ġenerali annwali taħt il-President ta' Malta George Vella. Fl-indirizz tiegħu il-President Vella qal li minkejja li l-pazjenti bil-kanċer żdiedu huwa ta' sodisfazzjon illi bil-mediċina b'xejn li toffri l-Fondazzjoni qed tgħinhom. Tant li l-Fondazzjoni tgħin pazjenti li ilhom jieħdu l-kura għal 3 snin u nofs. Il-President tar-Repubblika appella lill importaturi u produtturi tal-mediċina tal-kanċer sabiex irażnu l-prezzijiet għoljin li laħqu l-eluf kbar ta' euro. Kien l-appell tiegħi din l-okkażjoni hija ma naqtaw qalbna xejn, aħna nibqgħu għaddejjin din nibqgħu naħdmu, żgur li sal-lum għadda ma ċħadna lil ħadd l-għajnuna li jitlobna, għax minn hemm jew minn hawn b'xi mod inġibuhom il-flus, imma ovvjament nappella li wieħed jipprova kemm jista' jkun jiftakar fost kif anke fid-diskors tiegħi, fost li anki hemm charities oħra li huma ġustissimi u li mhux qegħdin ngħidu bl-ebda mod li għandu jkun hemm kompetizzjoni bejn waħda jew l-oħra. Il-Chairperson tal-Bord Amministrattiv tal-Malta Community Chest Fund Marlin Mizzi qalet l-akbar sfida tibqa' dejjem il-ġbir ta' fondi. Is-Sinjura Mizzi qalet li l-Fondazzjoni tagħti 36 tip ta' mediċina tal-kanċer u fl-2019 kien hemm il fuq minn 1400 applikazzjoni għal dawn il-mediċini. 99% ikunu għaljin ħafna biex dak li jkun jista' jiffinanzjamu. Qed nitkellmu fuq eluf kull pazjent, qed nitkellmu fuq 120,000 kull pazjent fis-sena. Jiġifieri dak li jkun biex jiffinanzja dawn it-tip ta' cancers huwa impossibbli u aħna qegħdin hemmhekk għalhekk. John Huber, membru fil-Bord Amministrattiv qal li f'dan iż-żmien ta' sfida, il-Fondazzjoni qed tkun ta' spalla dawk l-aktar li jeħtieġu l-għajnuna. U għal dawk li qegħdin f'xi fer li rdum m'hemmx pandemija mhux pandemija, għal min għandu bżonn l-għajnuna finanzjarja u speċjalment medika dik ta' trattament speċjalizzat, illum tkellimna fuq 36 każ ta' kemoterapija speċjalizzata. Għal dawk in-nies għandna bżonn l-għajnuna, nibqgħu ninsistu li l-poplu Malti, ngħid il-poplu Malti biex jgħinna kemm jista' jkun.